Budget sensittiv soċjalment kien il-mod kif Caritas Malta fissret il-budget għas-sena d-dieħla. Fi stqarrija l-Caritas qalet li l-budget jara fil-bżonn ta' miżuri soċjali li jindirizzaw il-bżonnijiet ta' diversi faxex tas-soċjetà. Il-Caritas laqet iż-żieda fiċ-Children's Allowance għal min għandu anqas dħul, iż-żieda fil-benefiċċji għal persuni b'diżabilità u persuni bi problemi ta' saħħa mentali. Laqet ukoll il-mod kif il-Gvern qed jindirizza l-problema ta' individwi li jiddependu mill-kera privata u li m'għandhomx housing adekwat, il-mod kif se jgħin il-persuni li għandhom aktar minn 40 sena isiru sidien ta' darhom u żieda sostanzjali fis-sussidju tal-kera. Il-Caritas tinnota li xi setturi għadhom joffru sfidi għal pajjiżna, sfidi li dan il-Gvern għaraf u aċċetta. Issemmi l-qasam edukattiv u l-ħtieġa ta' sforz akbar biex jonqsu tfal li jħallu l-bank tal-iskola. Fil-waqt li nnotat u laqet iż-żieda fil-paga minima, il-Caritas qalet illi se tibqa' ssostni li din għandha tagħti biżżejjed dħul għal ħajja deċenti u adekwata. Caritas talbet ukoll għal programmi edukattivi msejsa fuq il-provi u li jinvolvu b'mod dirett lil ġenituri biex it-tfal jingħataw għarfien dwar l-esperimentar u l-abbuż ta' droga. Fuq kollox il-Caritas innotat ukoll tnaqqis sostanzjali fir-rata ta' persuni mċaħda mill-aktar ħwejjeġ bażiċi fl-aħħar sentejn. Qalet li dan seta' jkun possibbli bis-saħħa ta' għajnuniet finanzjarji, mediċini b'xejn, kif ukoll għajnuniet minn għaqdiet mhux governattivi u mill-Knisja.